X'inhi l-fantaxjenza? Il-fantaxjenza żżewweġ il-fantażija ma' xjenza, kif jiġri f'films bħal Star Wars jew Interstellar. Anke fil-Malti niltaqgħu ma' stejjer ta' fantaxjenza, minkejja li l-kliem xjentifiku bil-Malti mhux popolari daqs reġistri oħra. Fantaxjenza huwa ġeneralment ġeneru li fih hemm elementi ta' teknoloġija avvanzata li ħafna drabi ma teżistix għada, ġifieri jekk neħduha kemm mill-letteratura u anke minn serje pereżempju televiżivi tara affarijiet li llum il-ġurnata m'għandniex għalkemm ċertu affarijiet fil-fantaxjenza fil-letteratura antika tal-fantaxjenza llum il-ġurnata nużawhom kuljum. L-awturi Maltin li kitbu l-fantaxjenza, fl-opinjoni tiegħi mhumiex wisq. Fuq id-dimnet tagħhom hemm Mark Antony Fenech li kiteb il-ktieb it-Tawmaturgu li kelli l-unur li ngħinu fih ukoll ftit fuq id-ittjar. Semmejt lilu bħala awtur ewlieni tal-fantaxjenza minħabba li l-ktieb tiegħu huwa totalment fantaxjentifiku, mentri ta' kittiba oħrajn, pereżempju Rocket ta' Loren Vella, fih elementi fantaxjentifiċi u elementi oħrajn li mhumiex. Fil-każ tagħha jerġa' huwa branch tal-fantaxjenza li jgħidula dystopja. Xi ħaġa li esplorajt jiena wkoll fil-ktieb tiegħi it-tar. Kien kważi dala mal kollox meta t-tifel u sħabu l-fittiexa l-oħra fl-aħħar waslu lura fil-post fejn kienu jgħixu. Binja enormi fuq il-quċċata tolja imdawra bil-fdalijiet ta' raħal imdaqqas. Raħal imkeffen fi skiet. 3 bibien enormi f'dik li kien fadal minn faċċata majestuża kienu jipproteġu dik il-binja li xi darba kienet issebbaħ iċ-ċentru tar-raħal. Ħafna snin qabel, it-tar preżenti u ftit anqas minn 400 ruħ sabu kien f'dak il-post u għamluh darhom. Qabel dak iż-żmien taħt it-tmexxija ta' tarijiet oħra, in-nies fih dan ix-xirka kollha ta' Tartaris kienu jgħixu qishom nomadi, iħufu minn żona l-oħra mingħajr qatt ma jieqfu mkien għal tul ta' żmien. Kienu jdumu biss iż-żmien li kien hemm bżonn biex ifittxu l-ikel f'żona partikolari, imbagħad jimxu għalli jmiss. Hemm kittieb oħrajn, ovvjament, li jispikkaw, speċjalment fil-ġeneru distopjan, għal xi raġuni u għal qalb ħafna l-Maltin. Però naħseb li għad hemm ftit wisq xogħol ta' fantaxjenza bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.